Il-ġimgħa filgħaxija saret iċ-ċeremonja ta' tqejjid tal-fjuri quddiem il-monument tas-Sette Giugno, immexxija mill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia fi Pjazza San George il-Belt. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm ukoll l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, inkluż il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, u kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-Affarijiet Parlamentari David Agius u mill-Wib tal-Oppożizzjoni Robert Cutajar. Is-7 Ġunju tfakkar 4 Maltin, Manuel Attart minn Taslima, lil-Lawċi Giuseppe Bajjada, lil Lorenzo Dier mill-Birgu u lil Carmelo Abela mill-Belt li ċarċu demmhom fl-irvellijiet li waslu biex il-Maltin ingħataw waħda mill-aqwa kostituzzjonijiet mill-Gvern Ingliż ta' dak iż-żmien. Fid-diskors tiegħu l-Speaker taġġieħ lil dawk li ssiltu oħrajn li saħansitra tilfu ħajjithom biex Malta taqbad it-triq għad-demokrazija. U fakkar li mingħajr il-maturità politika ta' matul is-snin, il-Parlament ma kienx ikun kapaċi jkompli jwettaq il-ħidma tiegħu anke matul l-isfidi tal-pandemija. Angelo Farrugia qal li din hi s-sena ferm importanti għal pajjiżna hekk kif taħbad il-100 sena miċ-ċerimonja inawgurali tal-Parlament Malti. Wara d-diskors tiegħu indaq il-Last Post. Imbagħad kien imiss minuta ta' silenzju. Waranda ir-revil. Fit-tmiem ta' dan saru tqejjid tal-kuruni f'riġlejn il-monument ta' 7 Ġunju. Finalment indaq l-innu Malti. Għat-tieni sena konsekuttiva, iċ-ċeremonja saret fuq skala ridotta biex tiġi osservata d-distanza soċjali fid-dawl tal-imxija tal-COVID-19.